50 sena ilu pajjiżna kiseb l-indipendenza u llum 50 sena wara ejja niċċelebraw it-twelid ta' Malta ġdida, Malta Magħquda. Kliem il-Ministru tal-Kultura u Bonnici meta attenda l-konferenza tal-aħbarijiet tal-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali li matula tħabbar il-programm ta' ċelebrazzjonijiet brabta ma' dan l-anniversarju. Iċ-ċelebrazzjonijiet se jkunu kollha fil-Port il-Kbir u għalihom se jattendi l-Prinċep William. Kollu se jibda fis-27 ta' flaxxija b'wirja minn 4 ajruplani li minnhom joħroġ in-nar. Fost l-ispettaklu li se jkun hemm tul is-serata hemm filmati proġettati fuq is-swar, wirja ta' dwal, sfin u kant mill-aqwa talent Malti. L-attivitajiet li se jkunu qed isiru f'partijiet differenti tal-Port il-Kbir se jkunu sinkronizzati. 14 il-kamra tan-nar se jieħdu ħsieb spettaklu pirotekniku. Dwar dan tkellimna ma' Jason Busuttil. 90% minnu minn nies li ħajħdu semmu minn nies li ħajatu semmu ukoll biex isir dal-ispettaklu huma Maltin. Jiġifieri għandna ħafna elementi wkoll tradizzjonali kif ukoll elementi oħrajn illi s-soltu narawhom f'forom oħrajn imma darba ħa narawhom differenti. Lubondi wkoll mill-Fondazzjoni Ċelebrazzjonijiet Nazzjonali spjega kif iż-żona tal-Is hija l-aħjar waħda biex wieħed isegwi dak li jkun għaddej. Il-Pulizija da tappella lill-pubbliku biex juża trasport pubbliku jew il-park and ride, anke għaliex numru ta' toroq fil-belt se jkunu magħluqa.